parte que nem qualità oħra fih li ġalitni nażlu għal din il-kariga li kienet li kienu koll wieħed mill-ftit nies illi fehem verament x'inhu huwa il-problema tal-ambjent. U kif di kienet fattur importantissimu biex wieħed jifhem l-iżvilupp li rridu ngħaddu minnu, ġifieri li rrid ikun żvilupp sostenibbli. U din il-passjoni biex ngħidu hekk għall-ambjent fl-aspetti tagħha kollha kienet ukoll ħaġa illi ftit issib min-nies fil-politika illi verament jifhmu x'inhi. U f'dana kollu dejjem kellu l-prinċipji demokristjani, ġifieri kien persuna li qiegħed il-bniedem, il-bnedmin tad-demm u l-laħam fil-qalba ta' dak li qed jagħmel l-iskop ta' l-attività kollha hija biex jgħin il-kull persuna tilħaq il-milja tal-iżvilupp tagħha.